Il-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà u x-Xogħol Byron Camilleri ħabbar it-tnedija tal-viża għall-isports. Spjega li matul il-proċess ta' konsultazzjoni tal-Labour Migration Policy, persuni fil-qasam sportiv ġibdu l-attenzjoni tal-Gvern dwar sportivi li jinġibu minn barra l-perjodu ta' prova qabel ma ssir deċiżjoni jekk il-klabb partikolari għandux jagħmel kuntratt magħhom. Il-Ministru Camilleri qal li huwa għalhekk li issa se jkun hawn viża għall-isports li se tkun marbuta ma' qatt ta' regoli. Dawn huma li l-isportiv li jkun ġej Malta irid ikollu stedina minn klabb reġistrat ma' Sport Malta jew identità sportiva nazzjonali. Tkun għal massimu ta' mid-ġurnata u ma tistax tiġġedded jekk dan il-plejer jew sportiv ikun ta' suċċess għal klabb jingħata kuntratt ma' dak il-klabb u jrid ikollu assigurazzjoni tas-saħħa u mezzi biex jgħix Malta. Kollhom sports visa ma jistgħux jaħdmu f'setturi oħra ħlief dak l-isports. Mela jekk ġej plejer tal-futbol jew tal-water polo jista' jaħdem biss sew jekk hux fil-futbol jew inkella sew jekk hux fil-water polo jew inkella kwalunkwe sports ieħor. Wara qed nagħlqu anke loopholes f'dak ir-rigward sabiex naraw li fil-waqt li nagħtu triq aktar jew inqas burokratika ma fl-istess ħin kwalunkwe loopholes li jista' jkun hemm nagħlquhom minn qabel. Il-Ministru Byron Camilleri qal ukoll li qabel jalqu l-100 jum f'Malta il-klabb irid japplika l-kuntrattu permezz tax-xogħol għal dak il-plejer qal li l-viża tal-isports qed issir biex fl-istess waqt ikun hemm is-serħan tal-moħħ li ma jkunx hemm abbuż.